Il-Prim Ministru Roberta Bela akkumpanjat mill-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri u l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela żar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn bħalissa dej programm estensiv ta' investiment li qed jitrasforma u jimmodernizza l-kura tas-saħħa għall-Lawċin. Matul din iż-żjara l-Prim Ministru seta' jara l-proġetti ewlenin li tlestew fl-aħħar sentejn fosthom l-installazzjoni tas-sistema l-ġdida ta' MRI li s'issa diġà wettqet il fuq minn 11,000 scan. Din is-sena fl-Isptar Ġenerali ta' zidu wkoll CT scanner ġdid, magna ġdida tal-mamografija 3D u tamir ieħor avvanzat. Dawn l-avvanzi huma xhieda ta' kemm il-Gvern qed jinvesti fis-settur tas-saħħa f'Għawdex, filwaqt li jkompli jsaħħaħ il-viżjoni ta' sistema tas-saħħa aktar moderna, integrata u ċentrata fuq il-pazjent. Proġett ieħor kruċjali li ġie spjegat lill-Prim Ministru u l-helipad il-ġdid li se jtejjeb il-ħin ta' rispons f'każi ta' emerġenza li jeħtieġu trasferiment immedjat lejn l-Isptar Mater Dei. Minn barra hekk l-isptar se jkollu wkoll żona ġdida għall-inżul ta' drones, dan biex il-kimoterapija u mediċini sensittivi oħrajn ikunu jistgħu jaslu direttament f'Għawdex mingħajr dewmien. Sa dan it-tant il-Prim Ministru nawgura Casa Giuseppe, dar moderna għal kura tal-anzjani fil-qalba tar-Raba Għawdex. Dan l-investiment privat ta' aktar minn 6.4 miljun euro joffri residenza magħmra bl-aħħar teknoloġija kmamar komdi, rooftop garden u spazji maħsuba għas-serħan mentali ta' residenti. Matul iż-żjara l-Prim Ministru ltaqa' ma' residenti fejn sema l-esperjenzi tagħhom waqt li apprezza l-atmosfera li toffri d-dar. Casa Giuseppe se takkomoda 121 persuna u toħloq aktar minn 90 impjieg professjonali waqt li tirrifletti tkabbir fis-settur tal-kura personalizzata tal-anzjani. Hawnhekk Dr. Bella saħaq li investimenti bħal dawn huma essenzjali biex titjieb il-livell tal-ħajja tal-anzjani e kif il-Gvern ikompli jappoġġja inizjattivi li jpoġġu d-dinjità u l-benesseri tagħhom fiċ-ċentru tas-servizzi.